Chris Cardona l-ewwel jgħid li ma jiftakarx, imbagħad meta reġa' affaċċjat bl-istess mistoqsija jiċħad li qatt iltaqa' ma' wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan kif il-ħamis filgħodu kien affaċċjat mill-ġurnalisti ta' Times of Malta dwar dak li kien żvelat minn The Daphne Project. Jina diġà għaddejt l-statements tiegħi lill-ġurnalisti li ħarġu b'din l-istorja, il-konsorzjum. Naħseb l-ispjegazzjoni tiegħi kienet ċara ħafna, għalhekk irġajt ħriġta għaliex il-rapportaġġ li għamlu huma naqsu milli jispjegaw il-ċirkustanzi li spjegajt jiena b'mod ċar. U m'għandix iżjed xi nżid. Kont fil-bar ma forsi kont anke ma tiftakarx. Fil-kummenti tiegħu Chris Cardona ammetta wkoll li tkellem dwar il-każ mal-Prim Ministru, imma minkejja kollox il-Gvern baqa' ma ħareġ l-ebda stqarrija. Tgħid l-informazzjoni lill-Prim Ministru. Naħseb illi kont ċar mal-Prim Ministru kont qiegħed. Diskutejta din l-issue mal-Prim Ministru. Kont qiegħed Londra miegħu. Chris Cardona qed ikun allegati li wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia iltaqa' ma' wieħed mill-akkużati f'bar fis-Siġġiewi. Dan seħħ xahar wara qtil. F'kummenti li kien tal il-ġurnalisti ta' The Daphne Project, Chris Cardona kien qal li ma jiftakarx li qatt iltaqa' ma' wieħed mill-akkużati. Immissa meta affaċċjat minn ġurnalisti Maltin dwar dan ċaħat li qatt iltaqa' ma' wieħed minn dawk li eżegwew il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia.